Mela, jafek, tant, ċieni għamilt l-un għara reklama l-ħanut tijaw. Iva, jew le, Iva, jew le, ma mx fejt mur, ma mx tira kontra. Entu, nej. Reklama, jien, ma nistawx insemmu l-isem tal-ħanut u ħanatuħ isem fittizju, il-ħanut ħansemmuħ. Right, Roger, jirrom. Clayton, sausage and more. Sausages and more. Tajjeb. Mela, intkom ħatkunu kolla atturi. Issa, jek joġobkom jien ħankun id-direttur, dajem xtaqtna. Mela, ejjew, daqxie jek joġobkom għawnek, għannofs. Mela, aħna ħajkolna l-Tizjana inti bħala dik il-mara illi ħatmur tixtri u ħatkun qed tajt. Kemm għandu prodott tajjeb. This is stressful. Iwa, tiqgħod li naqraw tiegħu irritek hawn id-direttur jien. Inti tqgħod tal-laħam, tajjeb waqt inaqgħa ċans għax qabbadtu mal-mikrofon qabbadtu. Ah, George żomm dajn. George. Ħajran ġani. Ħajran ġa. Għandi feeling. Jisien il-frej. Issa, inti tħad toqgħod, inti tħad toqgħod, taf fil-ħafna drabi daw tal-laħam ikollhom ħanżih. Kolom rastrati, inti ħajkun rasek jekk ta' pars il-majjal imwaħħal tajjeb. Għamel wiċċ ta' majjal tista' toqgħod normali, George. Majjal ta' Malta. Majjal ta' Malta. Dik bil-sticker. Iwa, ma nagħmux reklami għandna. Iwa. Taħna. Issa ħa naħduha biċċa biċċati u mbagħad ħa nagħmluha sħiħa. Tajjeb, mela, l-ewwel waħda tal-laħam ħajjilqa' lill-persuna li daħlet fil-ħanut. Forrajt sinjura, x'għandek bżonn? Dik jien ngħidlek. Inti ħa tgħidlu irrid ras il-ħanżir. Irrid ras il-ħanżir. Ħaristi naqrem ħalli. Irrid ras il-ħanżir friska, please. Ara ġejja, mbagħad jinnaqla ras il-ħanżir. Kollox. Ha, sinjura, għalik għandek ir-ras. Issa, mbagħad inti ħa tgħid Clayton sausages and more. Għall-aqwa ras tal-majjal. Tajjeb? Għajda? Jek joġbuk ti. Clayton sausages and more għall-aqwa ras tal-majjal. Tkun konvinċenti, il-majjal kollox jisak il-baqra li titbissem, imma ħalkun tħares li il-kamera għandek dik il-kamera dik, u minti ħat għamel xoħħo. U ħat jemes, u ħat jemes. U mbagħad tista' tgħid narakom fl-aħħar, narak? Narakom. Mela, dik ikollha, taf huwa? Ija. Konvinċenti ta' tagħmlulek xejn ir-raġel tiegħek. Tal-laħam orajt? Mela, issa. Da għalik Clayton ara kemm iħobbuk. Mela, issa li ħanagħmlu ħantikom l-action għattu ftit sekondi ħarsu fil-kamera. Snifa għattilkom il-majjal orajt. Orajt. Rasek barra majjal, rasek barra. Orajt, silence please and action. Aw, sinjura! Fiex nista' naqdik? Nixtieq ras il-majjal, please. Mela, lera, l-aqwa ras għalik hi. Clayton sausages and more, għall-aqwa ras tal-majjal. Narakom.